Kids u programm tal-Fondazzjoni Richmond li għajn tfal li għaddhom minn diffikultajiet soċjali, emozjonali u ta' imġiba. Il-programm jgħinhom jiżviluppaw il-personalità tagħhom u jtejbu l-imġiba f'ambjent sigur. Tfal ta' bejn il-5 snin u 7 snin li jkunu għaddejjin minn dawn id-diffikultajiet jingħataw l-għajnuna li jkollhom bżonn f'dar fiż-Żejtuna. Għal dan il-għan il-Fondazzjoni Richmond tnediet edizzjoni oħra ta' attività li tella kull sena u li matula l-partiċipanti jkollhom iċ-ċans li jieħdu sehem f'attivitajiet fiżiċi b'risq l-għarfien dwar is-saħħa mentali. L-iskop ta' din l-attività hija illi aħna niġbru mbagħad fondi għal programm illi aħna nofru u għal proġett Kids. Dan huwa programm residenzjali għat-tfal bejn is-7 snin u l-10 snin. Dawn it-tfal għandhom problemi ta' mġiba diffiċli u l-professjonisti jgħinuhom jarfu din l-imġiba diffiċli u jgħallmuhom kif jistgħu iġibu ruhom b'mod iktar pożittiv. L-attività se tittella f'Ħaddingli, lokalità kwieta u b'ħafna natura li tajnu korsa biex il-pubbliku jkun aktar mentalment b'saħħtu. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni qalet li llum qegħdin ngħixu f'soċjetà moderna fejn kulħadd ikun jixtieq li jkollu aktar kumdità u minħabba fekk ħafna nies qegħdin isibu ruħhom f'sitwazzjonijiet aktar stressanti li waslu għal aktar mard mentali. Din l-attività ħatqajjem iktar awareness, ġifieri n-nisa jkunu iktar jkunu jafu iktar li jekk inti tmur mixja, jekk inti tmur tieħu ħsieb il-saħħa fiżika tiegħek, fl-istess tieħu ħsieb il-saħħa mentali tiegħek ukoll. In-nies li se jattendu għal din l-attività huma wkoll imħeġġa sabiex jieħdu magħhom annimali domestiċi. Dan għax huwa pruvat li l-annimali jgħinu wkoll biex in-nies itaffu mill-konsegwenzi ta' sitwazzjonijiet stressanti. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li l-Gvern huwa kommess li jkompli jaħdem id fit mal-Fondazzjoni Richmond sabiex ikun hemm aktar għarfien f'dan il-qasam fis-soċjetà. Wastqar li l-Fondazzjoni Richmond hija l-vettura ewlenija li tajn sabiex tintegra lura nies fis-soċjetà li jbatu b'mard mentali.